Nsallilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Għatuna bada jselmilkom u jatikom merħba għall-ewwel program ta' dan l-istaġun l-sensiela botta u risposta. Program li din is-sena minn nhar ta' ħamis se jibda jsir b'mod regolari kull nhar ta' tnejn kif ukoll se jkollna diversi bidliet u temi differenti li fuqhom se niddiskutu matul dawn it-tisa' li ġejjin. Illum se niftħu bil-programm relatat mal-Formula 1 għaldaqstant qegħdin taraw miegħi għandna lil-Enduza u lil Wayne McCallum illi huma wkoll żewġ membri tad-Dipartiment tal-Formula 1 tal-Kamra Sportiva qabel xejn Andrew Wayne insellmilkom min isellmilkom tal-Kamra sa ċertu punt. Illa għaliex għamiltu bieċa xogħol impeccabli das-sajf bil-programm Zona Ewropea. Grazzi. Il-programm l-intlaqa tajb ħafna, biss nimmaġina li kelkom ċans tkollhom bis-sajf ukoll. U mela Tajjeb wis, mela nfakrukom qegħdin xandira diretta u kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jisqas xi domanda jista' jagħmel dan permezz sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom jina il-xandira. Biss, novità li ħajkonna din is-sena l-introduzzjoni tal-programm billi naraw ma' għaxtem sejrin niddiskutu waqt il-programm tal-lejla. S-sena mill-għajjena, imma se nħalli fidej l-għannam sertana Doriana Mainkad biex ngħidilna wkoll fuq ix il-lejla se nkunu qegħdin nitkellmu. Doriana fidej. Fil-programm tal-lejla aħna se niddiskutu is-suq tat trasferimenti tal-kampjonat tal-Formula 1 għall-istaġun li ġej. Grazie a Floriana ta' dika l-introduzzjoni, mela kif din taraw se niddiskutu il-trasferimenti tal-kampjonat tal-Formula 1 tibżawx il-programmi tal-futbol ġejjin l-ewwel se jkun għada imma minħabba li l-lejla nserta mill-Juventus qed jilagħbu kontra il-Como ħallejna lil-Roberto De Bruyne kien bitwitu jara l-logħba issa mbagħad fil-futbol nitkellmu imma għandu se nitkellmu fuq il-Formula 1. U bħassoltu se jkollna tista' tgħid tal-grafika fejn fiha se nkunu qegħdin niddiskutu min u nsemmi min konfermata l-istaġun li ġej ukoll xi forsi ħafna diskussjoni wkoll fuq dawk is-siġġijiet li huma ċerti u s-siġġijiet li għadhom mhumiex ċerti fosthom Andrew. Fit-tieni parti tal-programm se nkunu nitkellmu naqgħod fit-tindiżommja witt ma issa niġu għalja iżjed tard. Ser nibdew dawk it-timijiet fil-ewwel parti li qegħdin naħsbu li mhux naħsbu illi huma ċerti minn sewqa tħom l-istaġun li ġej, ser nużaw ukoll is-sistema nsejħilha tal-traffic lights fejn dawk is-sewwieqa li huma konfermati diġà fit-tim tagħhom għas-sena d-dieħla se jkunu immarkati. L-aħdar is-sewwieqa probabbli nimmarkawhom b'oranġhom u s-sewwieqa possibbli se nimmarkawhom bil-kulur aħmar. Mela, naħseb li għanissa tkellimna biżżejjed, mmorru fuq il-grafika u inevitabbilment naħseb nistgħu nibdew bl-iktar tim li għandu siġġijiet l-iktar naħseb żewġ siġġijiet sodħin li hemm bħalissa u mhux qed ngħidlek għax huwa kemm ninżommi jiena il-McLaren Mercedes illi l-għandu Norris u Oscar Piastri partilhom hemmhekk. Permettu li ngħid għall-grazzja tagħna għaliex nemmen li għandna line-up b'saħħtu imma ħalli nagħmel naqra tal-avukat tax-xitan ma' Andrew u
ma wejn hawnhekk jekk speċjalment Piastri jibqa' jtella l-punti. Kif tista' taffettwa d-dinamika fil-tim immexxi minn Zak Brown u Andrea Stella. Ma nafx min irid jibda minn. Natura kan nibdajin ton, u għannet nsellimlek u nerġa' nirringrazzjak tal-invitajt il-programm u nsellem li minnet jarana palissa. Naturalment, meta jkollok tim saħħtu li qiegħed jiġielet għal-rebħiet u għal-podi u jkollok ġiex sewwi għal-daqshekk kompetittivi bejnietom, jiena nibża li jinqala xi ġried fit-tim. Issa, sfortunatament ma nafx kemm il-McLaren qatt għandhom l-esperjenza li tipo iżommu t-tim maqut ġiex sewwi daqshekk kompetittivi. U għalfejn ngħidlek ħanġib l-eżempju tal-Grand Prix li kellna ġewwa l-Ungerija li fl-opinjoni tiegħi minkejja li l-McLaren kellhom 1-2 faċli xorta għadhom kellhom jagħmluha diffiċli għalihom infushom biex jinnegozjaw min se jirbaħ it-tellieqa u min le. Oscar Piastri dan l-aħħar li rajtu kien aħjar mill-Lando Norris. Lando Norris ta' spiss qed ikun f'pożizzjoni tajbin biex jirbaħ it-tellieqa iżda minħabba maġġoranza ta' drabi start żiena dejjem qed jispiċċa jaqa' lura u Piastri nemmen li qed ikun ix-xufier aktar konsistenti minn dawk it-tnejn. Issa din jaf taffettwa id-dinamika tat-tim għax kulħadd stenna l-inqas jien stennejt li Lando Norris huwa s-sewwieq bl-iktar esperjenza u stennejtu li se jkun il-leader tat-tim. Però Oscar Piastri verament impressjona dis-sena. S'issa l-opinjoni tiegħi kien wieħed mill-aqwa sewwieqa l-aqwa tliet sewwieqa li tal-istaġun s'issa. Jiġifieri minn dak l-aspett naħseb li l-McLaren ħajkollhom problema jaraw jekk se jkollhom number one driver. Ifhem, jiena kont ċar ħafna fl-Ungerija fejn qed it-tim jiġi l-ewwel. Lando sfortunatament għandu dak id-difett tal-start illi qed jaffettwalu anki ċ-ċansi fuq il-kampjonat tas-sewwieqa għalkemm issa mbagħad f'Settembru se jkollna programm apposta fuq l-andament tal-kampjonat ta' dis-sena u dik niddiskutuha. Andrew, l-opinjoni tiegħek fuq id-dinamika futura tat-tim tal-McLaren. Mela, nissekonda ħafna milli qed jgħid Wayne. L-ewwel qed mhix sorpriża li daw il-ġiex sewwieqa huma konfermati u ilhom konfermati żmien Howard tista' tgħid. Għall-standards ta' Formula 1. Tad-dinamika żgur hija kwistjoni. Naħseb di kif qal Wayne ġiet tidher ċara fl-Ungerija meta jiena għall-kuntrarju ta' forsi ħafna nies stat fej Lando Norris qatt għandu xamma, ma ngħid xamma, tal-kampjonat kellhom iħalluh jirbaħ, insostnija sal-lum, l-għada biss xorta kienet evitabbli s-sitwazzjoni in the first place għax ma nħoss li kellhom bżonn idaħħluh l-ewwel biex għamel dak li aħna nsejħulu l-undercut. Huwa veru li Piastri kien konsistenti ħafna tal-istaġun jidher li tela livell biex ngħidlek. Sa punt to be expected għax Piastri tieni sena tiegħu biss Formula 1 waqt li Lando Norris issa damina hija s-sitt staġun tiegħu, jiġifieri ir-room for improvement għal Norris sa punt dejjem ħajjiġ kien. U waqt li għal Piastri għalissa għatem hija naqseb ferm ikbar f'dan l-istadju. Ħina l-kurzità għad irridu naraw speċjalment wara summer break. Skużani. U x'Piastri vera kif isu beda jinsinwa Wayne ħajibda ikollu biex ngħidha bl-Ingliż the upper hand fuq Norris. Naħseb jien ħadd biddel dinamika ħafna. Jekk hekk sa punt mela tista' tgħid li Lando Norris mhux se jkun in contention. Għax jekk verament dana irdu l-kampjonat tas-sewwieqa
jekk għad hemm ċans jiena li I would always go for it. In-nies fl-aħħar mill-aħħar fil-Formula 1 forsi mhux jien u int imma forsi nies ġast jaraw tellieqa u barra bid-daq ħajftakru minn ħajkun il-kampjonat tas-sewwieqa fl-aħħar mill-aħħar fil-fema tiegħi iktar mill-kostrutturi. Biss ma tridu naraw. Jiena nħoss McLaren irridu jieħdu deċiżjoni biex jiffukaw fuq il-kampjonat ta' Lando Norris. Inħoss li Iva bid-difetti kollha tiegħu ta' tluq bil-prestazzjonijiet ta' Piastri jekk hemm iċ-ċansijiet, pereżempju qegħdin 1-2, Iva irridu jkunu naqra kattivi u jagħtu priorità li Lando Norris jimmassimizza dawn l-opportunitajiet. Ma rridux ninsew ukoll li t-tim qiegħed fiġ-ġlieda tajba flimkien ma' Red Bull u mal-Ferrari għall-kampjonat tal-kostrutturi. Jiġifieri minn daqshekk ukoll għandu bżonn iż-żewġ sewwieqa biex ikollhom riżultati tajbin. Li naħseb meta tara konsistenza ta' żewġ sewwieqa McLaren huma ċertament aħjar minn Red Bull f'dak is-sens li għandhom żewġ sewwieqa jekk tara l-points distribution m'għandix blamment. Il-percentage ma naħsibx li huwa aktar minn 60-40 favur Lando Norris waqt li f'Red Bull l-istat huwa ferm iktar estrem biex ngħidlek biex intik eżempju Red Bull għandhom 480 punti. Meta u Verstappen għandu 277. Tieħu idea li dan qed jiskorja isu bej wieħed u ieħor 60-75% tal-punti tat-tim, waqt li l-McLaren li għandhom 366, Lando Norris għandu 199. Jiġifieri qed ngħidu qas minn 60%, anzi biex inkunu raf 54% favorih u Piastri skorja l-bqija. Jiġifieri minn daqshekk McLaren jien din hemm jaf iġġorhom fit-tieni parti tal-kampjonat potenzjalment biex forsi jieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi. Biss important biss jekk Verstappen jirbaħ tliela jew jibdew jirbħu xi Mercedes jew Ferrari tliela l-abbilta li għamlu inroads għal dak id-distak tal-kostrutturi li nammettu għajżar minn dak tas-sewwieqa ħajkun inqas għal McLaren għax ngħidu kif inhi ngħidu Verstappen jirbaħ tellieqa. Il-massimu li tista' tnaqqar minn Red Bull ħan eskludi weekend sprint biex niftehmu huwa 9 kull tellieqa il-massimu dak qed tassumi li ċiġi t-tieni u t-tielet u mbagħad biż-żewġ sewwieqa tiegħek iġib fast step u ħadd assumi li jsieħeb Verstappen veres nitkellmu iktar tard fuq iktar tard fil-programm ma jiskorja assolutament xejn li Tommy Fergie li għamilha distenna biex inkunu għedna kollox. Jiġifieri it-tnejn jaffettwaw il xulxin kemm tas-sewwieqa kif ukoll tal-kostrutturi. 1-2s dejjem ħajjgħinuk tagħmel ħafna inroads. Kien ħasra l-Mercedes l-aħħar tellieqa li George Russell spiċċa skwalifikat għax kienet 1-2 miksuba fl-aħħar mill-aħħar iżda ovvjament twaxxat fix-xejn. Ġew mor 125 punt tista' tgħid. Jew 18 skużani. 18 punt b'xejn. Jiġifieri nisaħalli ma naħsibx Mercedes għandhom iċ-ċans jibħu l-kostrutturi, imma dan huwa t-tip ta' livell li inti trid jekk vera ħadd tirbaħ kampjonat ta' kostrutturi. Mhux faċli imma il-livell hu għoli. Verstappen speċjalment bil-konsistenza tiegħu ħana ngħiduha kif inhi. Belgium iqisa rebħa. Fl-Ungerija ara kemm għaffiċ dik it-tellieqa u ħawwat. Il-fatt li ma rebaħx Lando Norris għalih kienet hemm victory għalija, sinċerament, kienet hemm victory. Għalhekk nibqa' nsostni li McLaren kellhom jagħtu priorità li jirbaħ Lando Norris.
L-Ingilterra ma raħjar minnu, l-Awstrija bil-ħabta, mejjun bil-ħabta igwadanja ammont, wieħed mill-iktar ammont ta' punti li gwadanja fuq Fakrux, Andrew. X'għad? Fakrux lill-Antonella, Andrew. Mhux nfakru kemm jista' jkun imma meta tara kemm qed jiggwadanja. Issa ddiet wejn imma tista' timmaġina, insomma taf kif kont dak il-ħin. Imma insomma. Meta tara kemm il-punt Verstappen iggwadanja minn Norris race by race dal-aħħar kemm 6-7 races, rari qatt tigwadanja. L-Awstrija gwadanja 10 plus jidir li 2 tal-sprint. Ġifieri qed ngħidu 12. Imma hemm aħna fl-oħrajn bil-kemm iggwadanja qatt ma gwadanja aktar minn hekk u bl-istess mod laqas Lando Norris ma rnexxielu jiggwadanja iktar minnu f'telliqa waħda. Eżatt, kif konna qegħdin nitkellmu il-McLaren bl-aħjar karozza imma tluq f'diversi tlielaq tal-għandu affettwawh. Mela għaliex il-ħin. It-tluq menux, però forsi kien hemm naħseb inħossi kien hemm opportunitajiet mormija along the way. Jien xorta waħda biex nagħlaq minn naħa tiegħek u dan it-tip nemmen li l-McLaren xorta waħda għandhom l-aqwa line-up għas-sena d-dieħla, dik l-opinjoni tiegħi. Rika, nasal naqbel, ħanajtek. 100% jina fimni li nejtek. Naħseb sentej, man sertajt jien naqra. Departe, mela, imborru għattini tim mill-McLaren ser naqsmu l-kamra u nitkellmu ftit fuq il-tim tal-Ferrari fejn għanna il-Charles Leclerc il-konfermat sa' 28 u Sir Lewis Hamilton għalmenu kontrat ta' sentej il-bomba ta' s-sena nistaw ngħidu iċ-ċaqliqa ta' Sir Lewis Hamilton mill-inqas sal-2026. Vasser ukoll anzi għal 2027. U hawnhekk jekk forsi hemm xi supporters tal-Ferrari, supporters tal-Ferrari jiena fl-opinjoni tiegħi maqsumin min kuntent imma ħan sejħulhom hekk dawk is-supporters Ferraristi antiki ta' żmien Schumacher ma tantx qed nara ferħ min-naħa tagħhom għall-massula ta' Hamilton. Jiena interessanti nara kif se tiżviluppa din id-dinamika hawnhekk għaliex għandna żewġ għandna il-baby ta' Maranello. Leclerc bil-ħafna jatta predestinat u sebaħu dala. U Sir Lewis Hamilton bis-7 kampjonati tiegħu qed ifittex minn wieħed. Ħatkun interessanti naraw hawnhekk id-dinamika ġewwa Maranello kif se tiżvolġi. X'taħsbu? Mela, u għandi kurżità oħra jiena is-sena d-dieħla x'naraw Hamilton kienx deċiżjoni għaqlija jmur hemm. U dak ukoll. Jiena għalija hija diskutibbli kemm kienet l-aħjar move għall-Ferrari li jieħdu l-Hamilton, naħseb ħafna paragonawha mal-move ta' Cristiano Ronaldo mal-Juventus. Jiena li ma kellix. Ħafna nies ipparagunawha dik. Jiena nħoss li hemm xi paraguni x'tagħmel hemm. Ifni, wara kollox nafu minnu ma s-sidin tal-Ferrari u s-sidin tal-Juventus u dak il-network, insomma. Naħseb, ma nafx kemm kien ta' bżonn assolut għal-Ferrari. Jiena nifhem li jekk l-opportunità tippreżenta ruħha toħodha Hamilton, nifhimha. Biss forsi kont naħseb bħalissa naħseb jekk xi ħadd itini għalkemm jiena nammira ħafna Hamilton u nħobbu u juri wera kemm hu kapaċi speċjalment l-aħħar 3-4 tlielaq li kellna dal-aħħar. Jiena naħseb xi ħadd li nħares lejh bħala proven bet u li naf li on paper għandu futur relativament twil qudiemu. Ma naħsibx li huwa Hamilton objettivament. Jiena nħoss
li dak huwa Max Verstappen jekk vera għax Verstappen għandu 27 sena, palma kellu Hamilton meta mar mal-Mercedes fil-fatt, kellu 28 anzi, imma aħna. Għal Hamilton 39. Alright. Sena tieqla. Jara 40, tajjeb, ngħidu s-sena d-dieħla. Tajjeb. Alright, jista' jkun jirrebħilhom kampjonat u jekk veru mhux ħajdispjaċihom żguru, jien ngħidlek l-ewwel wieħed deċiżjoni għaqlija miż-żewġ naħat biex daw jingħaqdu. Il-biża' biża' biex ngħidlek, jekk dawn ma jirbaħx, jagħmillek sentej tlieta, iħossu frustrat. Jitlaq you're back to square one inħoss nara jien. Inti temmen li Leclerc jiena li domanda oħra jemmnux il-Ferrari tistaqsi lilhom iktar milli lili li Leclerc verament huwa dak ir-raġel li kapaċi jwassalhom għall-kampjonat. Għandi kurżità. Rigward, ħanejt rigward Leclerc issa ma tissemmi li Hamilton iktar tard. Naħseb l-aqwa ċans li kellu ma ngħidx li kellu jieħu kampjonat tal-laqas ma nemmen l-aqwa ċans li kellu kien fl-2022 li kellu performances tajbin iżda ma stax ngħidu li ma żbaljax. it-teli għalli tiġini frasi kien dik Franza li spiċċa jaħbad ta' kien jinsab l-ewwel post u minn hemmhekk nemmen li l-moral tat-tim ta' Ferrari kif ukoll ta' Charles Leclerc naqas u spiċċa u mbagħad Verstappen jiddomina l-bqija tal-istaġun. Ħa nitkellem rigward u għalfejn il-ferma fil-Ferrari xi dir li naqamilna. Jien naħseb ikollok sowi ta' kalibru bħal Lewis Hamilton li huwa arguably għalija l-aqwa xufier tal-Formula 1. Għall-inqasha ngħidu most successful. Qiegħed jinsab latin mhux ovvja ħadd jieħdu. Le, jiena dak 100% wejn. Jista' jkollu 39 sena bħal m'għandussa. Għadu għet jibbaħtet lila u għadu għet jgħati performances tajbin ħafna. Jiġifieri minn kejja, ħalini nispiċċa, jiġifieri minn kejja li forsi hemm dik il-kwistjoni tal-età, naħseb li Hamilton bil-karozza tajba għadu kapaċi irrebbaħlek titlu żgur. U l-Ferrari għalhekk ġabuh. Issa, jekk ma jrebbaħlekx titlu within the next 3 years, u mbagħad tibda tiġi żmien li tgħid alright, hawnhekk ħajbda jnaqqas Hamilton, però nemmen xorta waħda nemmen li Ferrari kienet deċiżjoni tajba. U ħansemmi wkoll bħala marketing u hekk għal-Ferrari tagħmel din il-moviment. Rigward Carlos Sainz ħan nimxu fuqu iktar tard, però ħan ngħid xi ħaġa żgħira fuqu. Minkejja li naqbel mad-deċiżjoni tal-Ferrari ħaħoss li guilty ta' ngħidha ma nitħassru għax m'għamel xejn ħażin, ma kienx għar minn Charles Leclerc daw iż-żmien mal-Ferrari dejjem kienu viċin ta' xulxin. U nemmen li kien ħaqqu post aħjar minn Williams, imma dik niġu għalija aktar tard. Jiena jien naqbel ħafna ma li qed tgħid wejn ta' Hamilton għamilt argument b'saħħtu move dejjem fih riskju. Seta mar mal-McLaren u kont ngħidlek hemm riskju, seta baqa' mal-Mercedes u ngħidlek qed tieħu riskju dejjem. Jiena nazzarda ngħid li r-riskju f'dan il-każ huwa ikbar għal Ferrari milli huwa għal Hamilton. Għax Hamilton dan nafu kiseb fil-Formula 1. Li ġaraba kollox hu. Kollox hu. Billi ifalli forsi mal-Ferrari ma naħsibx li ħadd tfottilu l-legat biex ngħidlek tiegħu.
da jibqa' mfakkar, ma baqa' mfakkar Schumacher alla volja mbagħad mar mal-Mercedes u ma tantx għamel suċċess, wieħed irid jgħid. Da Schumacher in-nies jiftakruh bħala kontroversi wkoll, sewwieq li rebaħ 7 titli, olla l-livelli fil-Formula 1, kiseb tant suċċessi u rebaħ tant. Hamilton naħseb minn daqshekk għandu legat siguru. Jiġri mal-Ferrari. Il-kwistjoni iktar jekk tfalli għal-Ferrari x'timisshom irdu jaraw u jekk tfalli what's next għax ngħidu kif inhi ilhom 16 sena ta' ma jieħdu kampjonat. U tista' tgħid tippruvaw minn kollox. Jekk xorta dik sinjali jekk ifalli ħanajtek. Sinjali għatem problemi iktar profondi li jidhru li qatt ma solvew. Fil-fatt ukoll Frederic Vasseur ipprova isolvi il-problema billi javviċina lill-Adrian Newey biex jiffirma mat-tim ta' Maranello, iżda jidher illi it-tim il-Vasseur fallilu u ser imur mat-tim illi misna niddiskutu issa, illi huwa l-Aston Martin. Fernando Alonso firma kuntratt ta' sentej sal-2026 u t-tieni siġġu Lance Stroll kuntratt mhux magħruf jiena personalment għalija kis-siġġu ta' Stroll huwa siġġu moħħli u kif anki Frail li ħriġt ftit tal-ġranet ilu ix-xorti tajba li jkollok missiera owner tal-Formula 1 għax issa mhux tal-li għandek is-siġġu hemm tal-li issa ġej l-aqwa aktar ġej l-aqwa diżinjatur li qattrat l-isport fit-tim tiegħek. Jiena personalment naħseb kemm nixtieq li għandi x-xorti ta' Stroll ngħidu hekk. Imma insomma, kumment fuq il-line-up fil-qosor minant Andrew u Wayne ħalli mmorru l-ewwel break. Jiena li jekk ikolli xorti ta' kwalunkwe bis-sewwieqa tal-Formula 1 inħoss ix-xortijat, Stroll jew mhux frankament, jiġifieri nibdew hemm. Ngħidu Adrian Newey imur ma' Aston Martin. Mhux ngħidlek ħajamlu deċiżjoni ħażina. Però naħseb hemm li minn sakemm jista' jwassal ukoll inħoss. Jiena nħoss li Aston Martin huwa mitluf bħala tim. Qed naraħ disjointed ħafna. Sinċerament, bħalissa. Ma tantx qed ikollhom xi wirijiet sbieħ konvinċenti, ngħidu kif inhi. Jiena qed nara l-Alonso għadhem motivat, ikolli nkun sinċir. Jidher li huwa frustrat bis-sitwazzjoni tat-tim. Jiena attentat ngħid li ma nixxukjax ruħi jekk jirtira fl-aħħar tal-2025. Forsi tidħol il-Honda, Voltieri. Mhux ħabba l-Honda ngħidlek biss għala volja huwa minnu li qed tgħid int. Forsi ngħidlek jipprova l-2026 għax forsi regoli ġodda, karozza ġdida, forsi jipprova tal-aħħar, però forsi jgħidlek jiena m'iniex immotivat għalihom u nirtira fl-aħħar tal-2025. Ġimgħa kellem Flavio Briatore, li huwa l-manager ta' Alonso, fejn tax jifhem illi da se jkun l-aħħar kuntratt tal-leġġenda Spanjola fil-Formula 1. Ma tkunx sorprendenti, ngħidu kif ikollu 44 sal-aħħar tal-kuntratt. Jekk sentej oħra 45. Ovvjament u 45 dawk is-snin kollha fil-Formula 1 ovvjament tibda ma tibqax tkun motivat da skemm tkun, però min-naħa ta' Fernando Alonso li ħanejt ma noħodux bi kbira jidħol mal-Aston Martin fejn jidħol management jew xi ħaġa. Onestament nara jidħol xi ħaġa bħala management għax ma naħsibx li huwa daqshekk iddemotivat bħal mettejt intendru għax
minkejja li il-prestazzjonijiet xi ftit jew naqsu minn tas-sena li għaddiet, nemmen li daskemm kien tajjeb Fernando Alonso is-sena li għaddiet li diffiċli terġa' tirreplika dawk il-performances. Minkejja dan kollu naħseb li Alonso xorta kellu prestazzjonijiet tajbin. Ħansemmi iċ-Ċina dawk l-aħħar 4 laps ġenwinament għajt imbella. Ejja ngħidu li kellu il-fresh tires xorta waħda Aston Martin kienet isuq, mhix karozza li kont qed nistennija tikkompeti daqshekk. Min naħa l-oħra Stroll ara sewwieq inħobb naqralu ovvjament bħal kulħadd. Iżda mhux ħanejt li huwa l-aqwa deċiżjoni l-Aston Martin, far from it. Però din is-sena nemmen li kienet waħda mill-aqwa snin tiegħu ta' Formula 1, jekk hux l-aqwa waħda. Collision stupida waħda kellu dik taċ-Ċina u maġġoranza ta' drabi kien jidħol fil-punti qisu d-9 post l-10 post u l-Aston Martin bħala performance stupidi wejn jekk il-memorja t-tini tajjeb kellu xi collision stupida fil-sprint ta' jidher li Fella sprint insejt fejn? Sprint ħankun nismijak sprint forest fl-Awstrija meta daħal Piastri u Norris il-korġun żbaljat. Ma jidher li sprint id-sena kellu collision stupida. Li kont ħanejt tara rigward. Ma si kont ħansemmi Saudi Arabia fejn ħabat mal-ħajt. Viva dak ħaġu Saudi Arabia. Bitraskuraġi. Li ħansemmi rigward Stroll, però maġġoranza ta' drabi rajnih jispiċċa l-10 post, id-9 post u dik l-Aston Martin jekk il-5 l-aqwa karozza fejn tistenja tispiċċa mhux hemmhekk. Ekku. Jiġifieri forsi rrid ngħid wejn ta' Alonso jkun demotivat. Għax naħseb is-sitwazzjoni fl-Aston Martin isu qed nara ħafna nies bla entużjażmu qed nara l-proġett. Però mbagħad eżatt Jista' jgħin. Hawnhekk naqbel ħafna ma' Antonello għandek l-aqwa diżinjatur ġej mhux ovvja jiena mela ħadd immotiva ħafna lit-tim dik li ġej naħseb mhux naħseb għandhom ħalini ngħidli malaj. Għandhom bħalissa għandhom ġeja wintan ġdida wkoll fit-tim tal-Aston Martin ma nafx jew ta' wara. Jien naħseb daw kollha titjib kbar. Jiġifieri minkejja li il-bidu tas-sena di tranjom kompetittivament su kienu t-tieni t-tielet l-aqwa karozza. Wow, lura iva, però xorta waħda it-tim għandu potenzjal u forsi jekk jidħol suq sewwieq li għadu żgħir wara Alonso u b'ħafna motivazzjoni, nemmen li dat-tim jista' jasal jien. Possibilment. Huwa illi jemmorru jiftit li u forsi nagħmlu l-parti mill-programm hawnhekk. Jibdu l-2026 jirtira Alonso u l-Honda tibda tipprezza l-Tsunoda. Jien ma ħox li veru li jenu biex Tsunoda forsi kien fil-Formula 1, imma naħseb jien Tsunoda ġustifika postu fil-Formula 1 bil-prestazzjonijiet tiegħu, ikolli ngħid, nitkellmu iktar tard fuq quddiem. Li forsi jiena ħassejt naqa' red flag tal-Aston Martin ukoll li ma tantx oġbitni li mid-dera kien hemm naqa' xnijat li Stroll anke qed jikkonsidraj bih it-tim. Ma nafx kemm tgħin din is-sitwazzjoni kemm qed tgħin. Daw affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar aħna qed nitkellmu hawn. Imma maħniex hemm biex inkunu vera nafu x'inhu għaddej bħala moral u dana irridu nkunu hemm. Inutli nkunu hawn quddiem laptop ngħidu kelma bejnietna. Eżattament. Mela, nifqu hawnhekk għall-ewwel blokk ta' riklami jibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm ser nibdew ħanejdu hekk, inħawdu naqra l-borma u nibdew nitkellmu fuq is-siġġijiet illi
għadhom mhumiex għand kollox ikkonfermati. Ibqgħu magħna dalwaqt nkunu magħkom. Wisdem tal-kura għall aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xewna fl-istess stabbiliment għall aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, ir-ristorant għalik. Valura t-tini parti tal-programm botta u risposta qabel ma nkomplu wkoll nfakrukom fil-Michael's Butcher li jinsab ħdejn fejn kien l-istabbiliment tal-Warren 2000 ġewwa l-ħamrun għal l-aħjar prodotti tal-laħam u ikel ta' kwalità li tistgħu wkoll issibu għand dan l-istabbiliment. Nirringrazzjaw ukoll sew li wkoll l-istabbiliment il-wobra tal-li wkoll qegħdin jitnaħaw ma' dinna il-paġna. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta li qed nitkellmu fuq il-formula wieħed imma qabel xejn ta' min qed naqgħu wkoll xi aġġornament fuq dawk il-futbol li jistgħu jinteressaw naqra wkoll lilna hawnhekk. Premier League, Tottenham Hotspur fil-vantaġġ kontra Leicester City, fil-waqt illi fis-Serje A Atalanta qelbu Lecce 4-0 fil-waqt Juventus jinsabu 2-0 fuq kontra il-Como il-Bangura u Gwea l-Suarez il-debut ta' Thiago Motta bħala coach tal-Bianconeri ukoll li għada sejnin bid-diskutu fis-sjem dettal il-lobit li kellna fil-ġimgħa fuq kif ma' diversi mis-snin u wkoll jirritorna Roberto De Breccia il-residenti tal-programmi tal-futbol. Biss, inkomplu fil-sibdet tal-lum ta' suq ta' trasferimenti, għeddu nasfamilzew illi ħadd dik il-bela il-majla li xissa ġejja naqra tħansejħu lajek bl-Inglis slanging match bejni u bejnek għaliex ħan id-diskutu it-tim tal-Mercedes. Mela, ħanibdew minna. George Russell huwa konferma tal-sena ħamattin. Issa, it-tieni siġġu. Il-favorit huwa dan il-famuż Andrea Kimi Antonelli illi fil-Formula 2 sissa kull ma għamel huwa rebħa f'Silverstone u rebħa oħra f'Ungerija
imma illi lili ma tantx ikkonvinċini, inti Andrew meta nfirma kemm darba fuq u dan is-sewwieq fejn tiddefendih, barra minn hekk ukoll jidher illi hemm announcement illi se jikkonferma lis-sewwieq minn Bologna għall-istaġun li ġej għalhekk xejn l-oranġju. Mela, qabel xejn, ma nafx hekk tridux illi taħsbu xi li aħna innaqbu Antonelli u wkoll nisewwi ieħor hemmhekk ħanibdew minn hemm. Wait, Andrew. Mela. Taħsbu l-grafika hija tajba? Iva jew Elsa? Iva. Mela. Nemmen li l-iktar naħseb Antonelli huwa l-favorita dak Jien nisogra ngħid li ċertezza u lesta jiġifieri l-affari. Jidher li ħajkun hemm Għal-Monza. qed jgħidu ħajkun hemm announcement qabel Monza tingħad. Ma nkun sorpriż, jiena ejja ngħidu nkun ixxukkjat ħafna jekk ikun xi ħadd ieħor f'dan l-istadju. Jien naħseb biex il-Mercedes ma ħadux il-Carlos Sainz fisser li qed jagħmlu kollox biex imorru għal Kimi Antonelli. Jiena personali wejn, qabel ma nħalli ġustament il-Andrew jitkellem għax għandu nitkellmu fuq il-tiegħu, jiena personali naħseb it-taraska sensata kienet il-morru għal Carlos Sainz. Mercedes imma jidher il-prinċipal tat-tim Toto Wolff għandu fiduċja għaqla fuq Kan Antonelli, il-Sainz kull mofqin kontra ta' sena, Sainz irrifjuta, Andrew, ħanħalli il-mikrofonu fidejk. Għax laqgħet nitkellem fuq il-Mercedes ġustament nitkellem inti. ħalli nirribattu jnawwejn. Mela, ta' Sainz realistikament jekk ħad offrilu sena kuntratt qatt ma ħajaċċetta. U fil-verità biex toffri kuntratt biex tieħu Sainz għal sena. Għalija ma jteżwer mbagħad tmur għal Antonelli. Bl-istess mod kwalitajiet imma inni inti bħala supporter tal-Mercedes u kif ukoll inti qed jikkonvinċu fuq dan is-sewwieq. Jagħti li fil-Formula 4 ma għamel dominju, imma ħan nitkellmu hekk. Jiena nagħrif li għandna l-Formula 2. Inti ġieli tara wkoll wejn ma nafx. Jiena s'issa ma rajtx xi affarijiet ta' barra minn hawn bħalma pereżempju rajt meta Piastri ċera bil-kampjonat tliet snin ilu. Andrew, għalfejn? Tieħu ċans. Għalija tieħu bl-istess mod Verstappen qaqqas biss għamlu il-Formula 2. Verstappen terġa' kellu 17 sena. Issa ħirħilu regoli nbidlu ħarira fuq Super License. Kull ma kien għamel sena fuq open wheel fil-Formula 3. Tim ħa ċans fuqu. Ara x'tarraf. Kultant hemm sewwi jiena nħoss li f'dan dibattitu qatt m'hemm punt objectively speaking ottimu meta sewwi huwa lest. Is-sewwi għal veru tajbin. If you're good enough, you're old enough. Honestament, kien ħoss. Jiena nħoss li mhux old enough u mhux old enough, mhux kwistjoni ta' età. Kwistjoni li fil-ferma tiegħi ħanejt ħafna għajjat u s'issa ma tantx rajna tliela li jiġġustifikaw tal-għajjat kollu fuq Antonelli. Ironikament, l-ewwel tellaq li rebaħ kienet meta kont preżenti jiena f'Silverstone fil-Dulluvju u kellu tellaq kbira f'Ungerija. Jien naħseb Antonello, it-timijiet jaraw iktar mir-riżultati fej meta jażlu sewwi l-Antonelli kienet jagħmel il-lap times fis-simulator, affarijiet hekk it-timijiet jarawhom ukoll. Barra minn hekk naqbel ħafna Andrew rigward li tittieħu ċans. Ħafna timijiet fil-Formula 1 dan l-aħħar qed narhom qed jibżgħu jieħdu xi ċansijiet bis-sewwieqa. Ħanġi pereżempju mill-Alfa Romeo is-sena li għaddiet
Theo Pulcher għalija kien lesta Formula wieħed u ma ħaduhx biex żammew lil Guanyu u Valtteri Bottas li ġi sewwieqa nemmen li qegħdin ħela hemmhekk. U se nsemmilek sewwieq ieħor jiena weh illi fil-film Issa, semmi. Min? Drugovic ieħor. Għaw ħafna sewwieqa li kienu fil-Formula 2 li kienu lesti fil-Formula 1 iżda t-timijiet beżaw jieħduhom. X'ħan semmi iktar sewwieqa li forsi setgħu jinbidlu minn qabel. Kevin Magnussen jew forsi ejja ngħidu Daniel Ricciardo. Iktar sewwieqa li għalissa qegħdin hemmhekk ġast biex jimlew is-siġġijiet fl-opinjoni tiegħi. Preferi nara driver ġej mill-Formula 2 kollu determinazzjoni billi nara daw is-sewwieqa li qishom qegħdin hemmhekk ġast biex jimlew siġġu. Għandna kapitlu għalhekk u wkoll ħaġa oħra li din il-move tagħmel sens għal Mercedes għal fatt li fl-2026 hemm regulation changes, il-karozzi ħajnbidlu ferm, jiġifieri drivers qishom kollha ħajibdew mill-istess point għax ħadd ma jaf kif ħajkunu dal-karozzi. Allura dik hija ta' vantaġġ għal Antonelli li forsi kulħadd ħajsiba diffiċli biex jaddatta l-ewwel, allura minn dak il-att Antonelli se jkollu naqra vantaġġ. Apparti kif qed tajt int fuq tal-2026, Wayne, meta jekk ħadd tidħol f'ambjent ġdid, bħalma attwalment tagħmel George Russell fl-2022, regoli ġodda mhux dejjem hija l-aqwa moment biex tidħol ġo tim ġdid u forsi l-patlar jitħol sena qabel. Jaffittihom dik l-istabbiltà huma diħlin għal dik is-sena il-Mercedes. Tant nemmen li rridu lill-Antonelli li fil-verità jidher li Hamilton l-istorja marret irrida wara sena oħra ta' kuntratt ta' sentejn li fil-verità kien sena u l-għażla li ġeddu ilu għas-sena d-dieħla. Jidher ċar li kien biħsieb li eventwalment daħlu l-Antonelli. Ġifieri Antonelli naħseb il-pjan illa forsi anke iktar milli qed naħsbu. Bl-istess mod għax tajt ma kellux ir-riżultati tal-Formula 2 tajbin. Ma naħsibx li Oliver Bearman kellu xi riżultati ħafna ħjar, ma kellux riżultati ħjar minnu żgur is-sena. Imma n-nies qed iħarsu Jiġifieri. Ħalli ma nburx fuq il-ħas għal sekond nix tal-barra. Biss in-nies ħarsu xraw fuq Bearman li baqgħet f'moħħhom. Appuntu, fil-verità, you never know fejn tħossew u x'esta Formula 1 until you try them. Never. You never know. Issa jekk ħatajt li alright, tista' tajt dar xejn. Da tista' tarbiħ wara straight taħseb wara dawra. Jiġifieri, imma meta taf li hemm potenzjali ma mhux proven, you never know till you try. Oliver Bearman li saġi kellu prova tista' tajt billi saq darba mal-Ferrari. Ħafna nies jaħossuh lest jitħol Formula 1. Antonelli għax għadu ma provax forsi in-nies qed joqogħdu lura. Bl-istess mod Oliver Bearman dis-sena ma ħarġ impressjona fil-Formula 2. Ħalli ma naħsibx kien ħażin is-sena l-oħra u ma dik storja. L-istess mod għax tkun champion tal-Formula 2 ma tfissirx li you're going to cut it in Formula 1 u qed iħares lejn Mick Schumacher. Nick De Vries. Issa De Vries ħalli għali dak dam seklu biex imbagħad reġa' ġie fil-Formula 1 wara li sar champion. Kif champion? Kellna champions tal-Formula 2 li jew laqqas waslu. Jew waslu u ġew telqu tista' tgħid. Għandikun il-korreġini, ma nafx jekkux
Stoffel Van Dorn jew Julian Palmer kienu rebħu Van Dorn, il-GP2. Jidher it-tnejn huma. It-tnejn li huma? Għandi Ejma, kun Van it-tnejn Dorn. huma. Eżatt, ġifieri kompleturi. Van Dorn Jiena naħseb. infaqa kull mem fil-tax minn ġibit-tnejn. Van Dorn speċjalment. Disappunt fit-tim tal-McLaren. Naħseb ukoll li kien hemm problemi oħrajn fit-tim ta' iż-żmien, imma jiena naħseb li Formula 2 mhux għalhekk riżultati huma assolutament xejn irrelevanti, imma it's too easy to look just at the result and make judgments on the results meta huma ħafna drabi id-deċiżjoni jagħmluha mhux biss fuq il-Formula 2, ħafna jaraw simulator work kif jaħdem mal-membri l-oħra fit-tim. Ġieli kien hemm każijiet where drivers were perceived probablement as too difficult to work with. Ħafna raw lil Pascal Wehrlein hekk li kien difficult to work with. Ġifieri attitudni parti minna wkoll. Tagħmel dat test bħalma jidher li kellu programm Antonelli. Timpressjona f'karozza tal-Formula 1 taf petwa. Issa sena kulħadd jaf li l-engineer ta' Hamilton huwa Peter Bonington. Anke da qed jitrenjaw biex ikun miegħu waqt dat-test, kif x'feedback qed itih, Bonington kif jirrispondi u viċi versa. Fil-briefings daw kollox iħarsu lejhom daw l-affarijiet, jiġifieri naħseb huwa riskju, mhux ngħidlek mhuwiex riskju ta' Antonelli, imma jiena nħoss li it's a risk worth taking għat-tim. Bl-istess mod, biex tiffirma xatt bħal Alonso, jagħmillek sena sentej u ċans qawwi jirtira, you're back to square one. Sainz, steta tak, imma ma nafx jien. Sainz kienet a safer option. Forsi Sainz safer. waqt approve minn Antonelli u ħaqqu ikun mal-Mercedes nerġa' ngħid, però mhux ħanejt li d-deċiżjoni tal-Mercedes li x'aktarx ħajmorru għal Antonelli hija deċiżjoni inkorretta għax. Bl-istess mod, Wayne, tajjeb it-tajt fuq Sainz, Ricciardo kien suppost approving bet imur mal-McLaren, relatively speaking, meta mar, ora kemm kien diżappunt. Jiġifieri, mhux qed ngħidlek li Sainz kien imur ħażin mal-Mercedes, imma naħseb huwa riskju wkoll li it wouldn't have worked out with Sainz, jiġifieri meta tażel sewwieq, sakemm m'għandekx il-karozza dominanti u l-aqwa sewwieq, livelli ta' riskju hemm livelli ta' riskju. Allura jiena nħoss rigward Antonelli li ħanejt bħala supporter ta' Raikkonen fatt li jismu kieni kuntent ħafna ħalli jiffirma Actually, Antonelli għandu l-birthday nhar il-ħadd li ġej. Ħajja 18 sena. Jekk wieħed jassumi li ħajdebutta. ħajkun sewwi iżgħar minni fil-Formula 1. Oliver Berman ukoll, Wayne. ħarina żgħar. Fuq Berman l-aħwa Fuq Antonelli, jekk jiddebutta s-sena d-dieħla ġas biex ngħidli, ikun it-tielet li żar sewwi fl-istorja tal-Formula 1 li qatt iddebutta. Norris u Verstappen iżgħar. Verstappen u Stroll. Stroll, okay. Sakemm ma joħolmux il-Williams illi jieħduh flok Sargent, ngħidu. Le, Williams, le. Xat? Jieħduh flok Sargent għal xi ġriew tnejn is-sena. Xorta jibqattilet li żar sa fejn naf le ikun it-tieni li żar f'dak il-każ li żar qatt ma ħajkun. Actually, crazy statistic, jekk Antonelli jirbaħ wieħed mill-ewwel 3 titliela tas-sena d-dieħla, any one of them, jista' jkun li żar sewwi li qatt rebaħ tellieqa fl-istorja tal-Formula 1. Iżgħar minn Verstappen u dak ir-rekord ara kemm ngħidu fuqu li bil-kemm nemmru li ħadd inkiser. Xorta ta' nixxokja ruħi jirbaħ waħda Antonelli
tajjeb kemm hu tajjeb għax għadna ma nafux. ħal ismu, ngħidu hekk. Mela X'għad? hemm ikun għalaqli ħal ismu. Mela lura l-grab kavallieri inħallu l-Antonelli hemmhekk. Mela mill-Mercedes immorru għat-tim li jmiss illi diġà bdejna niddiskutu it-tim tal-ħass illi huwa konfermat ukoll. Żewġ sewwieqa illi għandhom għalmenu sentej kuntratt, Esteban Ocon u Oliver Bierman. U hawn Wayne ħanibda bik ħansaqsik din id-domanda. Issa, mela Ocon, anzi, ħanibdew minn hawn. Ocon għalija naħseb li ma nafx għalfejn qed nara għażla ideali. Ocon ħass imma kont laħtu Bierman għax s'issa Ocon kellu min kellu Korħan iġi għalija kellu teammate u rule. U xaġa ħana riflejt, jgħali Bierman sewi biex jitallem għandu bżon, mux sewi biex jkissru. Ekkod ħanajt, anticipajtni perfettament. Ma naħsibx li Esteban Ocon huwa sewwieq ideali għal Oliver Bierman u għal ħass. Jekk Oliver Bierman u għal-futur tal-ħass, il-team għandu bżon tieni sewwieq min jissapportja. U Esteban Ocon naħseb ma stawx jagħmlu deċiżjoni għal bħala tieni sewwieq li jista' jgħin is-sewwieq ieħor. Jien kieku kont team principal tal-ħass kont nagħmel minn kollox biex nżomm Nico Hülkenberg għax il-prestazzjonijiet tiegħu mal-ħass kemm is-sena għaddiet imma speċjalment dis-sena kienu impeccabbli għalija flimkien ma' Verstappen u kien l-iktar sewwieq konsistenti din is-sena. Jiġifieri jien kont nagħmel minn kollox kieku biex nżommu l-Hülkenberg u kien ikun teammate ideali għal Bierman. Is-sitwazzjoni ta' Bierman simili bħal ta' Antonelli, meta jkollu driver żagħżugħ unproven tkun għata kaxxa magħluqa, iżda għal tim żgħir bħal ħass worth the risk, go for it. Deċiżjoni tajba. Bħal meta tieni sewwieq jien kieku kont nagħmel minn kollox biex iżomm il-Hülkenberg u nerġa' ngħid naħseb li tkun nippreferi nżomm il-Magnussen milli nġib il-Ocon. Infatti il-prinċipal tal-ħass li huwa Mazzu ikkritika l-Magnussen għal ċertu sewqan difensi illi għamel. Iżda fl-istess ħin mar għal-Ocon. Għasa kurjusa. Jena sinċerament smajt l-aħħar biċċa għal Wayne. Għalija kienet tosab bejn ejja ngħidu Hülkenberg iddeċida jitlaq kif nafu ġara. Nitkellmu iktar fuq l-Audi għax għandi ħsibiet fuqhom. Iktar tard. Jiena għalija sinċerament tieħu l-Ocon jew iżomm il-Magnussen. Ma narax li kien hemm xi differenza enormi fil-fema tiegħi. Kont nżomm il-Magnussen. Kont nistogra ngħid l-istess. Mela, immorru għattim li jmiss. Ma nasibx kellhom xi tilfu ħafna billi żammew. I mean Magnussen kull ma għandu 32 ma tajx li xi veru anzjan. Iżommu sen oħra, forsi żommu sħasa kemm forsi Bierman jelbu biex imbagħad jiġi f'punta team leader. Li għandek meta tiġi dawn it-timijiet ukoll li daw the riders stepping stone teams or a bit of dead-end teams narahom jien. Jew ħadd titla' fuq Bierman jekk jimpressjona imur ma' tim aħjar. Forsi imur mal-Ferrari longer term. Forsi naf anke jmur fuq isimha l-Aston Martin, ma nafx. Jew tispiċċa hemm biex tajt ħadd siġġu tajt żammejt karriera tiegħek ħajja sena sentejn jien naf forsi 3 oħra u tajt u mbagħad fejn tmur għax ħass narana għadedend ikolli nistqar. Biex ma tajtx m'għandekx siġġu.
Eżatt, mela mmorru għat-tim li jmiss. Naħseb dan huwa l-iktar tim line-up interessanti ħafna. Il-tim tal-Williams, Carlos Sainz u Alexander Albon, kontratti sal-2026 u jien għandi kurzita kbira biex nara dan il-line-up sewwa tajbin ħafna sa fejn kapaċi jaslu speċjalment Carlos Sainz wej. Jien naħseb it-tieni l-aqwa line-up li hemm fil-Formula Wieħed bħalissa għandhom karozza medjokra li hija l-opinjoni tiegħi ħasra. Alex Albon rajnieh ġo Red Bull ħankun onest ma tantx impressjona, però dak kull min imur fit-tieni siġġu ta' Red Bull għanida bl-Ingliż jiġi humbled minn Verstappen. Minkejja dan il-Williams minkejja li dan l-aħħar snin kienu dejjem fuq naħa ta' wara b'xi mod jew ieħor tista' tkun minħabba l-istorja tagħhom jew forsi għandhom xi proġett li verament taħajjar drivers li ma stax nara x'proġett għandhom il-Williams jien bħalissa. Irnexxielhom jiksbu lil Carlos Sainz. Issa ħankun sinċir jien naħseb Carlos Sainz għażel is-siġġu ta' Williams biex inxberet imur ma' Williams imma biex jgħid li baqa' fil-Formula 1. Għax ma nafx anke rajt tipo il-post tiegħu li tafa' fuq Instagram u hekk ma tantx rajtu kuntent jew xi jew ħarqan biex imur ma' dan it-tim. Imma fuq nota pożittiva għal Williams għandhom ġiex sewwieqa tajbin ħafna li naħseb il-Williams ma ħoqhomx ikollhom il-Williams tista' ngħid, il-Williams issa ma ħoqhomx ikollhom dak il-sew sewwieqa, ħankun kompletament onest. Andrew, inti li esperjenzajt il-James Bowles bħala tim tal-Mercedes. Kif taħseb li nexxin konvinċi Sainz? Interessanti, jiena nħoss li ftit Williams jiena naħseb li issu hemm xi proġetti behind the scenes biex dan it-tim jerġa' kważi fuq saqaj, jirrinova l-faċilitajiet u hekk. Naħseb hemm dak l-aspett. I feel like there's a bit on the up. Biss naqbel ma' Wayne li ma nafx kemm kien hemm options aħjar minn Williams għal Sainz. Għaw min jgħid Alpin qed nara Mandra hemm frankament. Mandra għalija mhix ħafna aħjar minn Williams. Jien għandi d-dubji serji tiegħi fuq l-Audi għalija red flags fuq dak il-proġett. Jiġifieri u actually għandi kursità kbira minn ħajmur, issa niddiskutu iktar tard. Jien għalija huwa għal Williams li rnexxielhom iħajruh b'xi mod, anke jekk forsi ma kellux xaf nażla, xorta inqisha suċċess relattivament għalih. Jidher li dan it-tim ftit immur naqra aħjar milli kien. Vera li qegħdin it-tieni mill-aħħar dis-sena fil-kampjonat, però naħseb għandhom proġetti iktar stabbli mill-Alpin. Anzi l-Alpin inġabru naqra wara bidu vera orrur. Imma kif għedna kemm kellu għażliet Sainz, jekk nassumu li l-Mercedes ma rridux. Ma nafx kemm rriduh Red Bull, naħseb sab ħafna bibien li nagħlqulu, ngħidlek il-verità. U jom li ma rridx jażel għax let's face it, min irid imur nisewwieq ta' Verstappen. Jiena għalija sinċerament xorta nibqa' nażel immur ma' Red Bull fuq Williams, ikolli Verstappen jew le, you get out of your comfort zone, sa punt. Imma ejja ngħidu hekk. Issa rika whether kien iċċemm jew le, it's quite a side point at this stage. Gamble Sainz probabbli joħroġ minna aħjar jekk
juri prestazzjoni tajba. Nemmen kapaċi forsi jerġa' jekk imur jew forsi tella t-tim naqra livell ogħla, jew qiegħed lilu nnifsu f'xi pożizzjoni li forsi tiġih opportunità naqra imur ma' tim aħjar b'xi proġett aħjar, xi proġett aħjar għall-futur. Sainz jalaq 30 sena jiġifieri għad hemm ċans għalih naħseb. Tajjeb wisq. Irridu naraw kif tmur l-affari. Għandi kurżità kbira kif se jmorru s-sena d-dieħla għax vera ħajjenħass frott naħseb qed isir ħafna xogħol behind the scenes biex dan it-tim jimxi l qudiem mill-James Vowles u l-kamp. Kemm ħassara f'riżultati qed irridu naraw. Jiena nissuspetta li Logan Sargent li by the way jiena ċert li ħajibqa' sara l-aħħar tal-istaġun. Ma nafx kemm kien jażlu in the first place James Vowles. Le, Sargent deret evidenti li kien għal-barra. Qed ngħidu minn qabel ma daħal James Vowles s-sogra ngħid li ma kienx ikun l-għawdu tiegħu. U ir-realtà Williams li qegħdin fejn qegħdin kemm huma kapaċi jħajru sewwieqa. Jew stepping stone driver li ġej mill-Formula 2, jew nkella xi ħadd biex jerġa' forsi jidħol fil-Formula 1 għal Albon Magnussen dak it-tip, jew nkella xi ħadd iktar jew xi ħadd li joffri ħafna flus imur hemm għax dawn forsi beggars can't be choosers, I guess. U forsi li xi ħadd li m'għandux għażla oħra biex jibqa' Formula 1. Forsi a bit on the way out as well. Bħalma sa punt kien Mark Kimi ma' Alfa Romeo li l-aħħar tal-karriera tiegħu. Jendru, grazzi ħafna. Mela, immorru għall-aħħar tim ta' din it-tieni parti tal-programm. L-Albin, hawnhekk issa ser ikollna nħallu iktar fidejn il-grafika biex tmexxina. Jiena ħanibda Gasly Tuan. Imma apparti Tuan hemm msemmija sewwieqa oħra. Issa, ħallu nirraġunaw hekk. Tuan huwa l-favorit. Imma jiena pereżempju sewwieq illi anki semma on the hindsight mal-Albin huwa dan il-ġentlom li qegħdin taraw hawnhekk ukoll. Mick Schumacher. Mick Schumacher ma naraħħiex onestament. Mela. Laqas jien. Andrew. Ħasem mhix ħaġa fuq l-Alpin. Xem komuni bejnietom u l-Watford. Kollu jibdel it-team principal. Tajba voti. Għax li jibdlu. Għandhom timmerġenċi. U dak rigward l-Alpin. Mem stabilta ta' xejn. Jiġifieri nerġgħu npoġġu Duan. Jekk forsi jmur Jack Duan jew forsi jmur Valtteri Bottas jiena sib Valtteri Bottas huwa kandidat għal dak is-siġġu wkoll. Mela, Jekk imorru ma naraħħomx idumu aktar minn sena sentejn, u anke l-Gasly ma narax idumu aktar minn sena sentejn hemmhekk. Gasly għandu Imsemmi wkoll ħarira żgħira smajt Yuki Tsunoda jekk ikun irid jitlaq minn dik il-familja ta' Red Bull li Tsunoda konfermat ukoll. Imma dik iktar il-qudiem ħa. Eżattament, mela ħalli nerġgħu għall-grafika ħalli l-affarijiet ikunu sew anki għal. Jien xorta ngħid il-Duan huwa l-favorit. Mela. Probably. Tfajt il-Duan u tfajt il-Bottas jiena. Jien iktar imur għal-Bottas ma nafx għandi feeling the Bottas ma narax l-Audi mhux qed narahom imorru daqshekk għal-Bottas u l-Alpin diġà kellhom chances jieħdu drivers żgħar fil-passat u ma ħaduhomx. Jien sinċerament milli rajt dejjem
Jider li Alpin iddeċidew għal dwin, jiena naħseb li hija lesta l-affari mill-li rajt jiena. Kodri għandu għad-direttura ta' tajdilna, biex naħku l-botas, sawan, Iva, inkabru il-ritrat ta' dwar, jiena knajt. il-buħanġo. Iva, jien personalment eknajt. Nemmen li Bottas aktar xibqa mal-Audi imma għad irridu naraw. Ikonna nkunu sinċiri. Pero Sali għetna ta' sens jena, ma nafx intom. Għetna ta' sens jena, illi għad-direttura nixelu l-dwan, nżommu l-betum l-dwan kredu, u nixelu l-oranġio. Dwan u għal sawi l-ġo fil-familja tal-Alpi, u għal sawi, u għalmet fil-familja tal-Alpi, ġifiri xifti esperienza għandu, u naħseb li l-għek nasma għati għu jider il-situazzjoni situazzjoni li għatak minġi għal-kem l-bista flav l-obligatore u naħseb li jista' jkun utli għal dan il-tip. Naħseb. Issa sejt li rigward Briatore u Dwan għax ma tax kien tista' ma sar mal-mikrofon tiegħek. Ekk aħjar. Pratikament kont qed nistaqs nikkummenta illi fis-sitwazzjoni attwali ta' Dwan illi diġà fil-familja tal-Alpi bħala tielet sewwien. Jista' jkun l-għażla wara kollok ideali għal Jiena milli rajtu fil-Formula 2 xi kategoriji oħrajn, ankun onest mhux qed ngħid li kien xi driver ħażin imma ma tantx laqatni isni qed nara d-deċiżjoni jekk imorru għal Dwan fil-fatt jien iktar naħseb il-Bottas xorta konvinti qegħda sa 60% Bottas u 40% Dwan għalija. Jekk imorru għal Dwan naħseb li kienet deċiżjoni għax ma tantx kien hemm xi għażla daqshekk aħjar. Il-qija ma naħsibx li bħala sowi xagħti konvinċini Dwan. Jiena għalkemm naqbel ma l-ipotesi Dwan għadni minix konvint li nixelu l-oranġo, il-problema li Le, jien ma nixxelu l-oranġo kif nkun onest. I could be proven wrong ta' imma ma nafx arawntkom. Jien kif ma nixxelu l-oranġo. Nerġa' morru datlu u l-Dwan immarkaw bħala I guess daku possibbli u bl-aħmar mela naħseb li hija triq daku dritt. Tal-opinjoni jiena milli rajt minn sorsi vera affidabbli huwa dan deal ta' Dwan, jiġifieri m'hemmx dubju. U it-tim prinċipali l-ġdid jidher li l-orit li dik ħadmet kompletament favorih ta' Oliver Here we go. Rose. Ekku, infatti tana issew il-tim prinċipali ġdid illi huwa Oliver Rose minn għalija. Kuljum mhux diġi nifrasib bħalissa imma huwa ġej mit-tim tal-Hightech għandu 36 sena u huwa wkoll Oliver Rose fil-fatt. U huwa wkoll pratikament nistgħu ngħidu li ħadd promotion għal Formula Wieħed Hightech illi wkoll kemm darba għandhom għamlu suċċess fil-Formula 2 iżda dan mhuwiex ħansejjaħlu hekk l-ispunt ta' dan il-programm. Mela, nifqu hawnhekk immorru għal waqfa qasira ta' riklami kif niġu lura ikollna nistgħu ngħidu hekk l-iktar ċertimijiet li għandna x'niddiskutu fil-programm tal-lejla illi huwa tnejn ta' Red Bull u it-tim tal-mistakes hawnhekk. U magħna wara dan il-mument ta' riklami il-programm ikun.
l-istim tal-fkura għal aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għal aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, ir-ristorant għalik. Merba lura għal programm Dotta u Risposta ta' lejla l-ewwel programm ta' l-istatu. Fakku għal apparti l-kabli rajtu fil-sponsor tagħna Michael Butcher jinsab ġewwa il-ħamru fi stabiliment ta' l-ex Women 2000 għal naħam ta' kwalità u ikel ieħor li huwa wkoll ta' livell fosthom naħam ta' female barbecue tiġiġ ċanka. Inkomplu programm tal-lejla fejn qegħdin nitkellmu dwar il-kampjonat esperimenti fil-kamp ta' Formula Wieħed, aġġornamenti rigwardaw il-futbol bħalissa li ma nistnejthom u xejn tofna b'spermiżmuma bħalissa jo l-Leicester City li waqt li kat millum l-Atalanta rebħet 4-0 mat-tim ta' Lecce. U nibdew issa t-tielet parti tal-programm fejn nħanċom nitkellmu naqra fuq Għan mhix ħaġa żgħira fuq l-logħba tal-Leicester u Tottenham. fil-qosor. Għal-min kien jara l-Premier League jisom mid-2010s għal-go tal-Leicester skurjaħ Jamie Vardy. Naqa nostalġja minn għammek, ma stennejtix. Esattament. Dan huwa topik li ħan id-diskutu żgur għada ma Roberto Debrin għatu l-pen li se jkollna Vardy li minkejja li avvanzata ta' 37 sena torta waħda għadu juri li taħt ix-xirda taħt il-lasta ma jaħfirx, punt interessanti ħafna. Wayne. U imma issa biex nitkellmu fuq ir-Red Bull. Mela, Verstappen jidher konfermat sa 28. Perez għandu kontratt sa 26. Imma jien ħallejtu mhux hawn l-oranġo u ma konfermajtux. Għaliex kien xi ħaġa qed tgħidni illi minkejja li kkonferma b'sal-aħħar tal-istaġun hemm possibilità li jtajrulu rasu. Il-problema hija min jista' jingħaqad ma' Max s-sena d-dieħla qabel xejn. Meta taraw dil-grafika taqblu magħha. Naqbel li Perez qisu bil-prestazzjonijiet nafx kemm għadhom deddela ngħidu hekk. Eżatt, qisu mhux qed jagħmilha faċli għalih innifsu li verament il-kuntratt jagħmlu kollu sal-aħħar. Però mir-Red Bull qisu
ma narax Ma narax Jonathan Wilkie tilaq ma' iva vera, ma narax li hemm sew ideali li tista' tbiddel Biex flok ħed Perez. floku. Jekk qed Daniel Ricciardo li hawn min qed isemmi ma naħsibx jekk hemm prestazzjonijiet wisq aħjar Perez. U jekk qed il-Yuki Tsunoda fit-tieni siġu ta' Red Bull, nemmen li ħajkun hemm każijiet nasab Tsunoda on his day. U bħala sewwieq inkonsistenti naqra, però on his day għandu pace ma' top 8 drivers fil-grid school għandu pace vera tajjeb. Jiġifieri nibża li jekk Tsunoda xi darba ħajkun jekk fin-nofs ta' Verstappen, naf mhux ħanejt li naf kif inhu l-bniedem għax ma nafux issa, imma milli rajt fuq team radios u kif jirreaġixxi ma naħsibx li huwa team player tajjeb u Red Bull għandhom bżonn team player tajjeb bħalma Verstappen. Jiena Dak fattur. kelmu podret ta' żagħżugħ. Jew naħseb qegħdin X'inhu? sakemm kont qed nitkellmu nafx kif nċettaw il-grafika, neħħejt il-Perez u podret ta' żagħżugħ. Li għamlos l-impossibbli. L-ewwel li ma tataw imbagħad ma' Red Bull. Jiena naħseb ħanibdew hawn. Jiena sinċerament għalkemm isu ħafna stennew li Perez ikun għadu ma' Red Bull għal ħadd li ġej, m'iniex daqshekk ixxokkjat. L-ewwel nett naħseb l-alternattivi kollha fihom kompromess. Kemm aħjar Ricciardo for debate. Tsunoda huwa forsi error prone u inconsistent. Liam Lawson huwa sogru kbir. Ġifieri bl-alternattivi ma jidhirx li hemm alternattiva ideali, nibdew hemm. Tieni ħaġa. Jien sakemm qed titkellmu timpoġġi s-sewwa kollha li għandna d-diskussjoni. Tinsiex. Issa jiena qed titkellem issa għas-sena d-dieħla. La sena d-dieħla aħna qed nitkellmu. Jiena l-ewwel qed nitkellem fuq għalissa u mbagħad inkellmek fuq is-sena d-dieħla li Perez baqa' għalissa m'iniex sorpriż kif qed. Naħseb l-alternattivi kollha huma compromises biex ngħid hekk. Mhux li xi ħadd jikkonvinċi b'mod ideali, naħseb. Ġifieri jien m'iniex sorpriż li baqa' hemm ma' sempliċi fatt li speċjalment dan it-tim għadu qed jisfida l-kampjonat. Dik l-instabilità tal-bidla ma nafx kemm tkun trida bħala tim. Personalment ir-relazzjoni tiegħi kif ikkonfermaw il-Perez kienet baxxewna. Bl-istess mod, vera bidlu fil-passat sewwieqa f'nofs staġun, imma kienu f'pożizzjonijiet it-tielet, forsi anke ir-raba fil-kampjonat tal-kostrutturi billi bidlu dak iż-żmien. X'kien hemm x'titlef? Tajt ħadd sogru ma morniex ħafna ħjar u laqas morna ħafna ħar. Bl-istess mod, l-alternattivi kif qedlek mhumiex xi konvinċenti sal-aħħar, l-ewwel waħda. It-tieni għalissa u t-tieni nett dik l-instabilità ma nafx kemm hi ottima għalihom. Ġifieri li tbiddel sewwi meta qiegħed fis-saħħna ta' battalja biex ngħid hekk. Bidla fiha riskju enormi u nifhem li kien hemm risk averse approach to it. Mhux qed ngħid neċessarjament l-aħjar ħaġa, imma żgur li nifhem ir-raġunar. Għas-sena d-dieħla issa għad mhux ċar is-sitwazzjoni għalija ma jidher li hemm l-ebda indikazzjoni ċari. Naħseb il-fatt li dawn Red Bull u Alfa Tauri kontrollati mill-istess owner ittihom dik il-flessibilità li jistgħu jġebdu fuq il-line-up m'għandhomx dik l-għaġla within the camp. Sewa f'idejhom. X'għad?
Sewwa f'idejhom nerva, B'semmaj eżatt, dik waħda. rafka. Forsi qed jaħsbu jikkonsidraw lil-Lawson b'xi mod idefsuh. Jekk ħaddefes il-Lawson, xi ħadd ħajtir żgur l-ewwel fattur. Min ħajtir imbagħad? Jiena naħseb Tsunoda safe mal-Alfa Tauri, sinċerament. Naqbel wara Tsunoda ħantajruh minn hawn. Eżatt, jiena naħseb mhux safe la Red Bull. Jiena sinċerament wieħed ma jistax jgħid li hemm a very strong case biex Ricciardo ikun dak it-tieni sewwieq ta' Red Bull, fehmhom li tiegħi dejjem ma tantx impressjonani sinċerament biex tajt da żgur upgrade fuq Perez. Bizzaw min jgħidlek, forsi jaralek it-tazza nofsa mimlija. Perez mhux li sejjer tajjeb, kemm ħajmur Ricciardo. Għaw min jaħsibha hekk. Jiġifieri ma naħsibx li hija deċiżjoni ċara x'se jagħmlu s-sena d-dieħla u x'inhu l-aħjar triq għalihom. Lawson naqra wild card narah. It's a risk. It might be worth taking jekk temmen b'dak l-approach. Biss it can very easily go wrong, jiġifieri. Għalija jekk wieħed jgħid li Antonelli riskju għal Mercedes, Lawson mhux ħafna inqas ma' Red Bull għalla volja sa 4 titlielaq fil-Formula 1. Jien ir-Red Bull narhom. Nasal Li- x'taqbel magħhom. Jiena Red Bull narhom jekk jirpu l-kampjonat tal-kostrutturi Sergio Perez salva s-siġġu tiegħu. Jien ma neskludix żgur di. Jekk ma jfux il-kampjonat tal-kostrutturi, Perez jittajjar il-barra. Jien naqbel Għala, magħhom. naħseb jien hemm żewġ tiri għal Red Bull. Li Verstappen ikun champion. U li jirpu wkoll il-kampjonat tal-kostrutturi. Jiena naħseb li jekk Verstappen ma jkunx champion, li jiena niddubita mela Perez ngħidlek itir f'dak il-każ. Tal-kostrutturi nemmen li ma jkunux favorih l-odds Perez, però nista' nifhem forsi Campbell ta' Red Bull jgħidulek insommu sena oħra Perez għax forsi m'hemmx alternattivi aħjar. Imma mbagħad tara kan ħaġibta dik fuq Red Bull, dik kienet turi li l-Akademi ta' Red Bull li fil-li kienet waħda mill-aqwa u Iva. issa sena wara sena dejjem qed nara qed tonqos jien. U bħalma qal Antonello qabel qed narah tim li bil-mod il-mod qed iżarma. Ma naħsibx operation li xorta u m'għadhom l-aqwa tim imma diġà titilqulhom ħafna nies. Dik waħda Wayne, kif qed tajt tajjeb int. It-tieni ħaġa, naħseb fil-passat pereżempju konna narawha ħafna bl-Alfa Tauri, kienu jinbidlu s-sewwieqa kienet ħaġa regolari li Marko Kien hemm l-2018 kellhom ħafna kemm il-sewwieq differenti kellhom. jew 17 għax l-ewwel kellhom Sainz u Kviat, mbagħad Sainz telaq biex mar Renault. Kviat qaċtuh biex ħadu l-Gasly, mbagħad ġie Hartley. Dajlek waħda fuq l-oħra kellhom l-instabilità li kellhom. Jiġifieri dik waħda mill-fatturi. Qabel kont tarhom, issa dak iż-żmien vera ma tgħidx li kellhom xi għażliet mill-akkademja laqqas. U naħseb jiena ilhom bil-problema ta' nuqqas ta' sewwieqa kapaċi mill-akkademja minn wara Verstappen u vera ngħidu Verstappen ġie mill-junior team. Ukoll it's a bit glorified to say it għax ħaduh u sena wara kien mar Toro Rosso. Għastajt kien junior team stepping stone as such. Mhux bħal Vettel, he did the whole program if you know what I mean. Mela, jiena Bontieri naħseb illi l-aktar deċiżjoni li tagħmel sens hija illi nżommu l-Perez minnu ħanġa waqqgħu bħal-akbar.
inżommu bħala Naħseb. possibbli għalissa. Għax naħseb it's anyone's guess x'tejġri, I cannot quite figure out the situation. Ma jser, jena nħossi per eżempju fil-passat, peress kien ilu li tqaċċat kieku, biss jena naħseb il-fatt li sawma qegħdin it-tim fuq net, meta tkun fuq net iktar milli tkun it-tielet minn tlieta dominanti, tinstilla sens ta' risk aversion fil-fema tiegħi li jgħidulek the grass isn't always greener, meta tkun it-tielet kemm ħammorru għar, hemm ħafna ħfef tirraġuna hekk meta m'intix ma' fuq. Eżattament. Li mela twassalna għal mela konferma li għalissa l-PRS se nżommu possibbli u li toħodna għad-diskors tat-tim li jmiss illi huwa il-Vicar fejn prattikament jinkitzuna konferma tal-senogramma magħhom u t-telliqa qiegħda bejn Losin u Richardon. Ovvjament naħseb illi naqblu li jitla minn jitla għalissa il-nżommu bħala possibbli. Għan nitkellem ma' Reġina, jena xi ħaġa qed tgħidli illi finalment issa ċertu kontra qalbi se jkolli nagħmel jiena il-manuvra issa illi neħħi il-Derek u ninfloku għaliex jiena nemmen li l-Belfazon waslu biex ikun ċans ukoll jekk. Li l-Losin għazla possibbli għad-tim tal-Vicar ma' xinu biex jgħin. La, żgur, naħseb jiena more or less diskutejni anke waqt li konna niddiskutu Red Bull fil-verità. Daw isom ħaġa waħda d-diskussjoni. Losin Ricciardo jiena naħseb li kien għalija, sorry, Ricciardo għandu jtir. Għalija jaftu. Naħseb li t-tada xizjoni li tamil sens, jina. Naħseb ħaġa forsi ħarira favur Losin li dan saqeba titliela s-sena l-oħra. Ġifiri da wera, u naħseb jina wera li ħaqqu ċans longer term, ħanajdu. Singapore niftakar kien eliminat Verstappen barra mill Q2. Mela. U żgur. Ġifiri jina naħseb Losin wera li ħaqqu ċans fil-fema tiegħi. U l-fatt li kellu dawk it-tlaq fil-Formula 1, issa ħaħ l-argument favorih li ħaqqu ċans. Però vera, mhux qed naqbad kaptu ta' xi jridu jagħmlu Red Bull, isu t-timijiet l-oħra minn hawn minn hemm. Kollha isu hemm idea ta' fejn ħajaslu fl-aħħar mill-aħħar bil-line-up tagħhom min konfermat diġà. Red Bull huma vera relying on Verstappen. Verstappen m'hemmx dubju ħajibqa'. Jiena nkunu xokjati jekk jitqaċċa Tsunoda għax jiena naħseb li. Tsunoda mhux se jitqaċċa, Tsunoda tkun ta' ferma ta' żenoħra, jiġifieri ser U Tsunoda wera naħseb jiena ħaqqu siġġu, ma naħsibx li ma ħaqqux jibqa'. Sinċerament. Mela, jekk kulħadd jaqbel insommu il-Tsunoda bħala konfermat u l-Losin bħala miss. Mela, nagħlqu il-diskussjoni tagħna bil-marwa l-aħħar din. Sauber Ferrari, Hülkenberg ikkonfermat tal-sentejn oħra, jidher l-oħra aħbarijiet wejn qed tkomplu l-Bottas bħala favorit illi jingħaqad mat-tim issa jibqa' insomma. Eżattament li jkompli mat-tim issa huwa immexxi mill-Mattija Binotto. Wejn l-ewwel smien tiegħek taqbel ma' din. Bottas qisu kien hemm xi rumors li se jibqa' naħseb ġewwa l-barra
Għadek naqblu ċertezza kważi. M'għamilx biżżejjed biex iżomm is-siġġu. Minkejja dan hemm dan l-aħħar Binotto li se issa qed indaħħal fil-proġett kienet isemmi sewwieq ieħor fiċ-ċans li jidħol Iva, smajta din. Qed nipprova nfittex malaj x'ismu Jiena l-isem li smajt jiena Wayne, but it could be Bartoletto għandikun Bortoleto. Bortoleto. Li għaxu jgħamil parti mill-Akademja tal-McLaren sa fejna U fien. qed nara malaj l-standings u r-riżultati tiegħu fil-Formula 2 vera mhux sejr ħażin, insab it-tieni fil-klassifika b'129 punt, u jinsab 36 punt il-bot minn Isaac Ħaġġar, però kellu għandu hawnhekk diversi riżultati tajbin u diġà konna u jekk ħanieħdu l-argument ta' Antonello li Antonelli bekkeru ħafna Antonello s-sigit biex ta' Eżatt, rigward Antonelli, kif għal Antonello, li mux sejta fil-klassifika, Bortoletto jinsab sejra ħjar minnu, jiġifieri tagħmel sens li tim żgħir bħal Sauber għal li ħajsiru għawdi xorta waħda huma ngħidu għas-Sauber għas-sempliċità. Huwa tim ħamil l-underdogs li mhux qed nistenna jkunu qed iġibu ħafna top 10 finishes. Nemmen li tagħmel ħafna sens li jġibu il-Bortoletto. Driver żgħir sejjer tajjeb fil-Formula 2 u għandu jkun din l-ewwel sena tiegħu fil-Formula 2 jew diġà kien ikkompeta. L-ewwel sena tiegħu jinsab it-tieni. Impressjonanti, Le, żgur. Jiena naħseb mela hawnhekk. Jiena sinċerament il-proġett tal-Audi tal-Armani qiegħda jiena fatt li mhux għax Binotto, il-fatt li tajjar il-Sajdil u kien hemm xi ħadd ieħor tajru daw tajb ngħidu speċjalment Sajdil qabdu sena u nofs ilu issa kien biħsieb biex imexxi l-proġett tal-Audi u da tar diġà. Sadattat fajt il-Bortoletto fil-grafika jiena. Li ma tinix impressjoni li all is well hemmhekk, sinċerament. Fil-fatt, Jaf kienet ir-raġuni fejn Sainz ma għax jiena nemmen waħda mill-fatturi sapunt is-sogra ngħid niskanta li anke Hülkenberg marem imma jgħidlek bejħassu Audi it's not going to be much difference, much better, much worse. Ġifieri forsi tifhmu dak ir-raġunar u mhux li naħseb riduħ xi wieħed mill-erba' laqwa timijiet. Mela. Bortoletto nifhimha jekk mela mill-lenti ta' McLaren sa fejna fin huma l-Akkademja sewa qed ngħid Antonello. Tagħmel sens li dan il-McLaren iħallu jitlaq dak l-istadju għalija realistikament jekk da tiġi offerta biex imur ma' tim ta' Formula 1 u missu joħodha. Realistik li ħajoħodha. Jekk dak. U għal McLaren li għandhom line-up tan soda. U fadallu bil-naqas 3 snin, kemm huma ċansi żgħolin li jsib postem għalija minimi. Almenu sa sentejn tlieta oħra, ġifieri jekk għandu ċans imur sena d-dieħla tiġu tal-Formula 1 flok joqgħod junior tal-McLaren, għalija l-għażla hija ċara. Imur hemm. Ma nafx Bottas isu x'sejr. Jiena naħseb isu l-Audi qed narhom kienu ħajżommu l-Bottas qabel ma tfaċċa Bortoletto fix-xena. Jew xi ħadd out of the blue ma naħseb ġie Bortoletto. Ma tantx issemmew ismijiet ngħiduha kif inhi. Jiena naħseb it speaks volumes about Audi, il-fatt li ma tgħidx kien hemm xi queue enormi ta' sewwieqa li rridu jmorru hemm. Ngħiduha kif inhi jew. Jien naħseb immara l-Audi jagħmlu akkwistajt Nico Hülkenberg. Għax naqbel. huwa driver li
Parma diġa semmejt kien mal-iktar sewwieqa konsistenti dal-aħħar sentejn u ta' driver esperjenza. Peress li għandu dik l-esperjenza, eżatt, Andrew, naħseb li ħajkun useful ħafna għall-Audi biex jiżviluppaw il-karozza u jkollok sewwieq Ġermaniż ma' kumpanija Ġermaniża dan opportunities. Ġermaniż lider li kapaċi xi sarraf da mhux Ġermaniż just biex ngħidu qedna Ġermaniż if you know what I mean. Eżatt. Mela naħseb il-ħin wasal biex jiskadi. Għandna din il-grafika minn sen naħħu u xkunu sen tuħ. Jien iktar ngħid Bortoletto nkun onest. Nasal ngħidha ħanajdlek inkun sinċir. Mela, jiena s-sistema tiegħi Bottas. Imma law maġġoranza l-Bortoletto mela. Jiena naħseb iktar tosab, to be honest, f'dan l-istadju. Din ta' waħda inċerta s'issa mis-sit kollha. Waħda mill-iktar inċerti. Jiena naħseb ukoll. Eżatt, jiena naħseb wieħed ukoll kieku Wayne actually għandu punt fuq Bottas isemma qabel. Kieku l-Audi vera rridu jżommuh. Jaf konna nisimgħu xi ħaġa sa dan iż-żmien. Naħseb il-fatt li ġi Binotto issa bidlet ix-xena wkoll. Tort ta' Bottas jew mhux. Forsi team principal ġdid ikun irid raġel tiegħu, if you know what I mean, to make his own choice of a new driver, so hemm dak l-aspett ukoll. Naħseb jien ukoll ngħid l-aħħar ħaġa fuq dan is-siġġu. Forsi kienet ħasra kemm ġew kif ukoll Bottas li qishom ma kellhomx karozza biex jikkompetu u biex juru li ħaqhom dak is-siġġu. Laqas ħadu punt ta' dis-sena. Eżatt. Mela, nikkonferma u l-Bortoletto xorta. Mela, il-ħin wasal il-skada grazzi għal-daqstant il-Andrew u l-Wayne tal-li oġobu il-lejlek mana. Nista' ngħidilkom minn issa illi ser ikollna programm ieħor fuq il-Formula Wieħed Settembru middle Settembru fejn dikinhar nistgħu nħemmmu fuq dettall fuq il-kompetizzjoni il-kampjonat attwali s'issa għalkemm nista' nikkonferma li issewwa l-Grand Prix tal-Olanda. U sewwa l-Grand Prix tal-Italja sakemm ma jinqala xejn ta' straordinarju se taraw il-post-match post-race reaction dokumenti wara t-tellija bit-tama li d-dattej li jmiss nidħol naqra ħal-imċarrat u ma jkollix għalfejn nisfoga. Having said that, grazzi l-Andrew u l-Wayne tal-diskussjoni li kellna l-lejla, grazzi kbira wkoll kull l-sponsors tagħna li huma Twistim, El-Katalan, Michael Smucher li jinsab ġewwa il-Hamrun u il-Barber u nħarġu xogħol ta' s-servizz biex indirettament l-tejn kull ħames sportiva nkun nittella kontenut ta' livell. Nfakkarkom ukoll illi dan il-programm isu madwar sija oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna daqstan. Web ta' subscribe għal xi videos tilaw ukoll nistgħu issemmuhom anki fil-pubblicità tagħkom. Aħna niltaqgħu għada fit-tisa' fejn se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-futbol Taljan, futbol Ingliż, futbol Malti, kollu se jkollna panel minn jien kollu bel green card, għandha stant aħna niltaqgħu għada fit-tisa' sakemm nerġgħu niltaqgħu għada jagħtuna l-novela u tfadal li xejn nilkom bil-grazzi tal-li segwejtuna il-lejl tajjeb mill-bis. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El-Katalan.
Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.